qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu d-dixxipli ta' Ġwanni u qalulu: Għaliex aħna u l-Fariżej insumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux? Qalilhom Ġesu: huwa l-mestednin tal-arus se jsewdu qalbhom sakemm l-arus ikun għadu magħhom. Imma jasal il-jum meta l-arus jaħduhom minn magħhom u mbagħad isumu. Ħadd ma jreqqa libsa qadima biċċa drab ġdida għax inkella r-roqa issellet il-libsa u t-tiċrita tikber. Anqas ma nqiegħdu l-inbit il-ġdid f'damiġjani qodma tal-ġild għax inkella d-damiġjani jinfaqgħu. L-inbit jinxteret u d-damiġjani jintilfu. Iżda inbit ġdid jitfuh f'damiġjani ġodda u hekk iżommu tnejn.